L-Awtorità Maltija t-Turiżmu l-MTA se tgħaddi €9,000 liċ-ċentru tar-Reġjun biex tul it-3 snin li ġejjin ikun żviluppat is-sit Visit Malta Virtual. Dan se jsibixxi l-patrimonju kulturali fil-lokalitajiet fiċ-ċentru ta' Malta illi jinkludu Birkirkara, San Ġwan, Taslima u Liklin. F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie ffirmat il-ftehim, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega l-ħidma biex Malta tkun żona turistika waħda. Iżid ukoll illi n-niċċa tat-turiżmu reliġjuż għandha l-potenzjal li tintroduċi lokalitajiet illi jinsabu fuq iċ-ċentru tal-pajjiż fil-katalgu turistiku. Irrid nara li nkomplu ninvestu iżjed sabiex dawn ir-rikkezzi li għandna ikomplu jaslu kemm għand it-turisti u anke għand il-familji Maltin wawċin biex bekk dan l-investiment ikompli irrendi. Rendi fis-sens illi naraw li pajjiżna jkun verament ċentru ta' eċċellenza turistika biex bekk, grazzi wkoll għall pilastru tat-turiżmu reliġjuż, nibnu settur turistiku verament reżiljenti u sostenibbli għaż-żmien li ġej. Id-direttur għall-iżvilupp tal-prodott turistiku fl-MTA, il-Perit Kevin Fsadni, qal li b'dawn l-inizjattivi it-turisti jitħajru iżuru dawn it-tip ta' rħula wkoll, anki jekk qabel ma kinux sinonimi mal-attività turistika.